min jajjat jien, beżżani ħafna. Vera, it triggered something. Nitwerwere. Ftit kienu momenti fej. Taf minn fej ġejja? M'għandix idea. Kien hemm xi episodji fit-tfulitek. Għawek qed ninterpella ftit il-jonga jiena. Jista' jkun. Però kull min jajjat. Meti kellek tfulija kaotika? Le, laqas xejn. Kelli tfulija pjuttost normali. Ma kull min ġieli missier qabżet l-ostja miegħi taf kif Bħal kull missier. Bħal kull missier, eżatt. Jew ħafna mill-missirieta. Min jajjat. U min jollu leħnu speċjalment għal xejn, min ikollu an overreaction. U din hija to be fair u ħafna irġiel f'Malta, isa aċċettabbli li fucking tajjat men, għalfej, vera, ma ta. U isni għax jiena raġel nista' fucking naqleb il-mejda, you know? It triggers me, it puts me off for some odd reason. Ġifieri ma tantx niġġieled ma' nies, ma tantx nargumenta ma' nies, jew ma tantx taqbiżli, imma niftakar eżempju episodju xogħol. Fej kien hemm persuna naħdem magħha, jekk kienet tisimgħu jaf li għalhetni. U ta' ċempilli, ora ġejmi, xejn madonna tagħmel u kont jagħt on the way biex immur hemm. U dak kienet xi ħaġa laqqas biss kienet tortija, insomma. Ma kienet jgħajjat miegħek? Miegħi kienet jgħajjat. U ksaħt men fil-karozza, ġifieri qed fit-traffic u ksaħt, għax dak jgħajjat miegħi. U tajt, u kont qatt m'għamilta, u kont konxju tagħha ta' il-biċċa tax-xogħol. U kont konxju li nidħol f'xorti meta xi ħadd jgħajjat. Qed tisa jew daħan noqgħod dal-bniedem jien. Qed jew nidħol il-bej, qed tuħan waqqa l-post. U tħalt, mort fl-uffiċċju tiegħu, għajjatajt, ma nafx minn fejn il-Madonna ħarġet, mill-bajt naħseb, u għajjat, li semawna mill-uffiċċju kollu. Dal-persuna għalaqt il-ħalqa, insomma, u niftakar noħroġ, nidħol fl-studio, u nifraq isni skurjajt. Taf kif? Ġast għax għajjat ma' persuna li għajtet miegħi. U dik kienet revelation, għax l-għonet konti nikonxju ta' dil-problema li kull min jgħajat miegħi. U ansjeta, ġifieri meta ngħidlek nibża. Ma nafx nibża, ħlief meta nkun għax qatt ma kelli xi episodju li traumatizzani għal grazzja t'Alla. Imma nkun nafx nibża meta xi ħadd jgħajjat. Ġifieri saqajja jibdew iċedu. Għal xi raġun, ma nistax nifhem minn fejn ġejja. U dak l-episodju qed tal-inqas ejja, qed nquma li għan nifsi u qed nitgħallem niġġielida ftit. Mela tlaqna.